Ostingat u mill ministri l-skont Franco De Bono għandu jaffaċċa l-konsegwenzi li spissi semmi l-Prim-ministru Lorenz Gonzi. De Bono li Ostingat kellu kallu jarfa tal falliment fi riforma ta' trasport publiku li wassal għal dbatijiet fuq il-poplu. Tant li tres mozzjoni ta' sfiduċa fiħ u Ostingat salva bis bil-casting vote tal-speaker. Franco De Bono jakkuza u koll il-Ministru Ostingat li huwa responsabli tal-iskandlu tal-oti tal-kontrat tal-estensjoni tal-Power Station l kumpanija Daniza BWSC. Kontrat li fisser lil power Station il-ġdida f'tal li tibda taħdem blaktar zejt li nidġes, il have fuel oil, u biex il-bini tal-impjant jisir mill kontrattur nazjonalista Zaren Vassallo, li mjaw jahdmu l-ex-chairman tal-enemal tal-extranter u deputat nazjonalista Charlo Bonnici. Min kħad deċizjoni jizbaljati, Lorenz Gonzi ħalla lil-Ostingat fil Kariga ta' Ministru. U l-Prim Ministru issa jippretendi li huwa ħalf tieħor. Il-Prim Ministru Missu jibgħiddu fuq il-kusjenza. Jgħidieħt Ministri li waqqaw jaċċajt. U jien komplekna qatċajt magħhom meta pgħid niddefendihhom. Jibqa' bridu fuq il-kusjenza ftit minuti jew tirrefletti. L-inkwisha l-pajjiż ġir għax il-Prim Ministru għażel illi jibqa' jiddefendi l-inkompetenza ta' ċerti Ministri. U issa bil-wistos kollu jrid jgħidħ tief ħaddieħor. Dwar l-akkużi ta' Franco Debono il-ministru Austin Gatt ujġab bizbdaħqa. Ministru, xi ujġab għallak akkużi li għamillek Franco De Bono tull-dan l-ħaxħar xur? Austin Gatt koll li ħataft deħli l partit nazjonalista. U li kien il-persuna li mbotta biex Franco De ma jitħallix johroċa l-elezzjoni ġenerali li ġeja. Biex miflok n-nis riptijaw, Claudio Grek u Manuel Delija.